Ġie imniedi b'mod uffiċjali il-grupp imsejjaħ Multi Agency Risk Assessment Meeting fil-qasir Maram li l-antijaw u li jissalvagwardja il-vittmi tal-vjolenza domestika. F'konferenza l-aħbarijiet li preżenti għalija kien hemm il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon intqal li dan il-grupp twaqqaf wara il-konklużjonijiet tal-inkjesta maġisterjali fl-omiċidju ta' Bernice Kassar. Maram ilaqqa flimkien professjonisti li ġejjin minn numru ta' entitajiet u oqsma fosthom il-Pulizija mill-Edukazzjoni u s-Saħħa u li jiddiskutu każ dwar rapporti ta' vjolenza domestika. Dan se jwassal biex hawnhekk jitrattaw x'azzjonijiet għandhom jittieħdu f'kull każ kif spjegat iċ-chairperson ta' Maram Rucci Berras. Il-Maram huwa fejn l-entitajiet kollha jiltaqgħu biex jiddiskutu dawk il-każijiet li jiġu ta' riskju għoli. Meta jsir ir-risk assessment jew mis-social workers tal-appoġġ jew mill-assessors tal-appoġġ ġewwa il-headquarters tal-Pulizija, hemmhekk meta il-vittma tidħol u jagħmlula risk assessment u jiġi ta' riskju għoli dawk il-każijiet kollha jiġu referuti l-Maram. Minn Ġunju mindu beda jaħdem dan il-grupp ġew diskussi 74 każ ta' vjolenza domestika ta' riskju serju. Intqal li 63 vittma huma nisa, 3 mill-vittmi huma rġiel, waqt li l-każijiet oħrajn huma fejn ġenituri ikunu il-vittmi mit-tfal. Xi Berra spjegat ukoll li se tkun qed tinġabar l-informazzjoni u statistika dwar il-każi li jinstemaw f'dan il-grupp. Sostniet l-uffiċjali ta' Maram ġew imħarġa minn uffiċjali fir-Renju Unit. Jiena u l-amministrazzjoni tal-Maram morna fir-Renju Unit u rċivejna it-taħriġ tagħna, dan it-taħriġ għaddejnieh lil designated Maram officers, jiġifieri dawk ir-rappreżentanti li l-entitajiet jibagħtu fuq il-Maram. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon sostna li dan il-grupp juri l-impenn bis-sem ta' kulħadd biex ikun hemm aktar ħidma f'dan is-settur. Nista' ngħid bid-dejja fuq qalbi li hemm kooperazzjoni sħiħa mid-dipartimenti u mill-awtoritajiet kollha involuti. Wasalna biex ukoll nevalwaw x'tuż oħra nistgħu nużaw u nieħu pjaċir ngħid li issa ikun pass ieħor il qudiem fejn nibdew bit-taħriġ formali għal tuż li jiġu adattati aħjar għal pajjiżna.